l-erba' tat-tielet ġimgħa tal-Avvent. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 7, versi minn 18 sa 23. F'dak iż-żmien, id-dixxipli ta' Ġwanni marru iwasslulu tarif dwar dak li kien qed jagħmel Ġesu. U sejjaħ tnejn minnhom ma' ġenbu u bagħthom għand il-mulej biex jistaqsuh: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor? Kif dawk it-tnejn waslu ħdejh qalulu: Ġwanni l-Battista bagħatna għandek biex nistaqsuk: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor? Dak il-ħin stess Ġesu fejjaq ħafna nies mill-mart, mid-tbatijiet u mill-ispirti ħsiena, u lil bosta omja oġbu jagħtihom id-dawl. Imbagħad wieġeb u qalilhom: Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li rajtu u smajtu, kif l-omja qegħdin jerġgħu jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jfiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, u kif il-bxara tajba qiegħda tixxandar lil-fqar. Ħini hu min ma jitfixkilx minħabba fija. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Kif nistgħu nkunu nafu li Ġesu u dak li jistqar li hu, l-iben ta' Alla, il-Messija u s-Salvatur tad-dinja? Il-fidi tagħna ipass fid-dlam li aħna għandna nieħdu mingħajr ma jkollna ċertezza jew prova? Ġwanni l-Battista jibgħat id-dixxipli tiegħu biex jistaqsu lil Ġesu dwar l-istqarrija tiegħu tal-iben ta' Alla, il-Messija. Ġwanni kellu xi dubju dwar Ġesu jew l-istqarrija divina tiegħu? Ma jidhirx li hu hekk, għaliex Ġwanni irrivela l-missjoni ta' Ġesu fix-xmara Ġordan meta stqar dwaru: Araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Fi Ġwanni kapitlu 1 vers 29. Ġwanni ra mill-bogħod dak li Ġesu kien se jwettaq bil-mewt tiegħu fuq is-salib, is-salvazzjoni tagħna mill-iskjavitu tad-dnub u tal-mewt, u l-adozzjoni tagħna bħala ulitalla u ċittadini tas-saltna tas-sema. Huwa probabbli li Ġwanni bagħat lid-dixxipli tiegħu għand Ġesu biex huma jkunu jistgħu jaraw personalment dak li Ġesu kien qiegħed iwettaq, is-sinjali u l-prova li hu kien tassew il-Messija li kellu jiġi fil-persuna ta' Ġesu. Il-mirakli li Ġesu wettaq u l-messaġġ tiegħu dwar is-saltna ta' Alla wettaq b'mod dirett dak li l-profeti kienu ħabbru sa minn żmien qabel. Iżajja ipprofetizza li l-Messija kellu jiġi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu biex jeħles lil dawk li kienu oppressi mid-dnub u mill-ħażen. Dan insibuh f'Iżajja kapitlu 61 versi minn 1 sa 2. Ġesu ġie biex jeħles lill-poplu tiegħu mill-akbar u l-aħrax tiranija possibbli, it-tiranija tal-iskjavitu tad-dnub u l-biża' mill-mewt u tad-distruzzjoni kemm dik tal-ġisem kif ukoll tar-ruħ. Il-qawwa ta' Alla biss tista' teħlisna mill-vojt u l-faqar tal-ispirtu, mill-konfużjoni u milli nkunu żbaljati u mill-biża' tal-mewt u n-nuqqas ta' tama. Il-Vanġelu tas-Salvazzjoni huwa bxara tajba għalina llum. U inti idduq il-ferħ u l-libertà tal-Evanġelju f'ħajtek?
mulej Ġesu, bik twettqu il-wedijiet kollha u t-tamiet u x-xewqat tagħna. Għatini l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex iġi f'qalbi il-grazzja, il-verità u l-ħajja tiegħek. Ħelwa Marija, Om Għażiża tiegħi, għamel li jiena bħalek mhux biss inkun attent għal kelma ta' ibnek, imma nkun attent biex inwettaqa sa fid-dettall tagħha fil-ħajja kollha tiegħi. Għamel li b'dan jien inkun ta' xhieda għal dawk ta' madwari. Amen.